konferenza tal-aħbarijiet il-Ministeru għall-Edukazzjoni ppubblika linji gwida dwar il-qis u l-ġar tal-basktijiet tal-iskola. Il-linji gwida li qegħdin għall-konsultazzjoni sal-aħħar ta' April li ġej huma maqsuma fi tliet sezzjonijiet immirati għall-iskejjel, il-ġenituri u l-istudenti. Il-linji gwida jitkellmu dwar il-ħtieġa li l-għalliema jevitaw li jqasmu materjal memmuż f'daqqa ta' sena sħiħa u jagħmlu użu minn teknoloġija diġitali. Minnaħa tagħhom l-istudenti huma nkoraġġuti li jevitaw li jieħdu kotba magħhom l-iskola li ma jkollhomx bżonn u li jpoġġu t-tablet fil-bagalja żgħira provduta apposta. Il-linji gwida jagħtu wkoll pariri l-istudenti fuq kif jippakjaw il-basket tagħhom billi qiegħdu li tqal oġġetti l-qreb kemm jista' jkun tad-dar u ma jġurrux oġġetti mhux neċessarji. Il-ġenituri mbagħad huma nkoraġġuti li jevitaw kaxex tal-ikel kbar u li jaraw it-timetable tat-tfal biex dawn ma jieħdux affarijiet żejda. Waqt il-preżentazzjoni ta' dawn il-linji gwida intqal li r-riċerka li kienet saret uriet li aktar minn 70% tal-istudenti bejn 8 u 13 sena kienu qegħdin jerfgħu basktijiet li jaqbeż il-qis rakkomandat b'10% tal-qis tagħhom stess. F'dan il-kuntest, id-direttur għad-direttorat għas-servizzi edukattivi saħaq li l-linji gwida ippubblikati għandhom l-intenzjoni li jkomplu jżidu aktar għarfien, b'azzjonijiet konkreti. Meta inti kollok l-attenzjoni diretta kemm tal-ġenituri, kif ukoll tal-għalliema li qegħdin jindukraw l-itfal, da jekk wieħed jistaqsi inti llum għandek basket tqil u jekk wieħed jara li l-basket huwa manifestament tqil, dejjem wieħed jista' jisaqsi lill-istudenti ismaw. Ejja naraw biex kif ħansolvu dil-problema għaliex ma jistax ikun kif għadna li neqgħu sejrin qisu xejn mhux xejn. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni u Mbonniċi rimarka li l-ħarsin tal-qis tal-basktijiet hija waħda mill-miżuri tal-baġit għal din is-sena. L-eżiż ħaġa ta' li għandna hija wliedna. U l-ruwa tajjeb illi minnaħa tagħna nagħmlu dak kollu li huwa possibbli sabiex intejbu il-benesseri ta' wliedna. Dawn il-guidelines qegħdin nistiednu n-nies biex jitkellmu magħna biex jgħidulna x'jaħsbu dwar dak li qed nipproponu sabiex imbagħad wara l-aħħar ta' April li ġej nkunu nistgħu niffinalizzaw dan il-proġett u nibdew imbagħad il-fażi ta' implementazzjoni. Intant studji oħra wrew li l-fliexken tal-ilma huma fattur ukoll ewlieni għal basket qil u għalhekk tfassal programm ta' twaħħin ta' funtani tal-ilma tajjeb għax-xorb kif ukoll lockers. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.